لحنك بالسما سيعلي بيش نيجي عندك علي شوفني. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Ġbarna hawnhekk eżiskuti madwar dan l-artal. Femmina ftit ieħor jinżel Ġesu biex ikun fostna fl-Ewkaristija, biex jidħol fil-qalb tagħna. Liturġija tal-kelma tal-lum tkellimna li rridu nerġgħu nsiru b'qalb ta' tfal biex nidħlu fis-saltna u nifhmu s-saltna ta' Alla. Għalhekk bi preparazzjoni għal din l-Ewkaristija li llum ser nagħmluha b'suffraġġju għar-Roħ Dolores Grek, ejjew fis-skiet ta' qalbna nirrikonoxxu li għandna bżonn il-maħfra ta' Ġesu ta' xi noqqasijiet żgħar li stajna għamilna. Int li kollok ħniena u tieba u l-qajt il-foqra u l-midinbin mulej ħniena. Int li sejjaħt madwarek lil bnedmin batuti mwarba minn kulħadd Kristu ħniena. Int li wett il-ħajja ta' dejjem lil kull min jemmen fik u l-inflemħabba tiegħek u jwieġeb għalija mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-ola ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġie. Irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf Alla bin il-missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qajt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek għaddejs, inti waħdek mulej, inti waħdek fl-ola Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla Amen. Nitolbu. U Alla inti ġbart id-digriti kollha tal-liġi mqazza fil-kmandament tal-imħabba tiegħek u tal-proxmu. Għamel li aħna nħarsu l-preċetti tiegħek biex jistoqilna naslu fil-ħajja ta' dejjem. Dan kollu nitolbulek bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Erf. In-nies il-ħżiena qalu nonżbulu lill-ġust għaliex hu taxkila lina fi triqatna u kontra l-emejjel tagħna. Iċanfarna għax niksru l-liġi, jixlina għax immorru kontra t-talim li ħadna. Ħa naraw veru kliemu, naraw fl-aħħar se jsir minnu. Jekk il-ġust u Iben Alla jaqbes li ħalla u jeħilsu min jitledowa tiegħu. Inġarbuh bit-tajjir u l-moħqrija biex naraw xi tjubija għandu u nkejlu sa fejn jasal sabru. Naqtawilu għal-mod b'mistħija għax kif jgħidu għandu min iħarsu. Il-kelma tal-mulej roddu ħaj lill-Alla. Sar mispostorjali ngħidu flimkien il-mulej u dak li jżommni, ngħidu flimkien il-mulej u dak li jżommni. Bismek u Alla salvani, għamilliħa bil-qawwa tiegħek. Ismu Alla t-talba tiegħi, għati widen għal-kliem fommi, ngħidu flimkien il-mulej u dak li jżommni. Għax nies kburin għamu kontrija, nies kefrin jonżbuli ħajti. Ma jżommux il-Alla quddiem għajnihom, ngħidu flimkien il-mulej u dak li jżommni. Ara Alla l-għajnuna tiegħi, il-mulej u dak li jżommni. Min qalbi nofrilek is-sagrifiċċju,
inrot ħar lill-ismek għax hu tajjeb ngħidu flimkien il-mulej hu dak li jżommni. Qari mill-ittra ta' San Ġagbu Apostlu. Eżiż, fejn hemm lejra u l-ġlied hemm issib it-taqlib u kull xorta ta' ħażen. L-erf li ġej mis-sema qabel kollox hu erf safi, imbagħad hu erf li jfittex is-sliem, it-tjubija u l-ħlewwa. Huwa kollu ħniena u frott tajjeb bla ma jħares lejn l-uċuħ u bla erq. Dawk li jfittxu sliem jiżirgħu fis-sliem u jkollhom il-frott tal-ġustizzja. Minejn hu ġej il-ġlied u t-tilwim bejnietkom, jaqgħu mhux minn dan, mill-passjonijiet li hemm jitqabdu f'ġisimkom, tixtiequ u ma ssibu xejn, imbagħad toqtlu u tgħiru bla ma tistgħu tieħdu xejn, imbagħad tiġġieldu u titqabdu. M'għandkom xejn għax ma titolbux, titolbu u ma tiksbux, għax titolbu ħażin. Titolbu ħajkolkom xi tberbqu fix-xalar. Il-kelma tal-mulej. Alla sejħilkom permezz tal-Evanġelju tagħna biex ikolkom sehem fil-glorja ta' Ġesu Kristu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu u d-dixxiepli tiegħu għaddew minn nofs il-Galileja u ma rid lil ħadd li jkun jaf għax beda jgħallem lid-dixxiepli tiegħu jgħidilhom bin il-bniedem se jingħata f'idejn il-bnedmin u joqtluh meta jkun maqtul wara 3 ijiem iqum mill-imwiet. Iżda huma ma fehmux dan il-kliem u beżgħu jistaqsuh. Mela waslu Kafarnawm u meta kien id-dar staqsihom x'kont qegħdin titħattu bejnietkom fit-triq. Iżda huma baqgħu siekta għax fit-triq kienu qegħdin jitħattu bejniethom fuq min kien l-akbar. Imbagħad qgħad bil-qiegħda sejjaħ it-tnax u qalilhom jekk xi ħadd irid ikun l-ewwel wieħed għandu joqgħod wara kulħadd u jkun għaddej ta' kulħadd. U ressaq lejh tfajjel ċkejken qiegħdu f'nofshom ħadnu bejn dirajhu qalilhom kull min jilqa' wieħed minn dawn iċkejknin minħabba f'ismi ikun jilqa' lili u min jilqa' lili ikun jilqa' mhux lili imma lil dak li bagħatni. Il-kelma tal-mulej tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn nabietna. Illum flok il-priet kanna ittra dwar il-vista pastorali li l-isqof Anton Tewma se jagħmel fid-djoċesi ta' Għawdex. Iġib l-isem ta' u daħal joqgħod magħhom. Mhux dejjem faċli għalina li narfu u nħossu l-preżenza ta' Ġesu b'mod speċjali meta ngħaddu minn diffikultajiet u problemi. Alla jimpurtah mill-problemi tagħna. L-istorja tad-dixxiepli fil-Vanġelu tal-lum tista' tkun storja tal-familja tagħna. Id-dixxiepli kienu qed jitlewmu bejniethom fuq min minnhom kien l-akbar u l-aktar importanti.
U Ġesu jinteressaħ l-inkwiet tagħhom u jistaqsihom x'kontu qegħdin titħattu bejnietkom fit-triq. Hija l-istess mistoqsija li Ġesu jagħmel aktar tard lil żewġ dixxiepli ta' Emmaus li kienu mexjin lejn darhom jitħattu fuq id-diffikultajiet li kellhom. Ġesu nnifsu resaq lejhom u baqa' miexi magħhom. Wara li sema x'kienu qegħdin jgħidu bejniethom u wkoll beda jgħid tiegħu u fissrilhom dak li l-kelma ta' Alla kienet tgħid fuq il-ġrajiet li kienu jinkwetawhom. Tant kien jagħmel sens dak li qalilhom li meta qorbu lejn darhom stednuh biex jgħaddi sa għandhom u jibqa' magħhom u daħal joqgħod magħhom. U hemm marfuh waqt li kien jaqsam il-ħobs. Fil-Vanġelu li smajna llum, Ġesu wkoll jitkellem mad-dixxiepli tiegħu fl-intimità tad-dar. Lil Ġesu narfuh tassew meta nistidnuh f'darna u nħalluh isir parti mill-ħajja tal-familja tagħna. Fil-Bibja nsibu l-istorja ta' Alla li jiġri wara l-bniedem. Alla jinteressah minna, minn dak li nħossu, minn dak li jiġrilna. Fil-Bibja kollha tinħass ix-xewqa ta' Alla li jkun magħna l-bnedmin. Sa mill-bidunet Alla kien jippassiġġa ma' Adam u Eva fil-ġnien. Alla jsejjaħ nies bħal Abram, Mosè u l-profeti biex jgħinu lil poplu jaraf l-imħabba ta' dan il-missier għalihom. Għax hu dejjem iħares biex jara u jissemma biex jaraf il-qrib tal-familja tagħna. Saħansitra jasal biex jiġi f'nofsna f'Ġesu biex aħna nkunu nistgħu narawh, immissuh, nisemgħuh fuq kollox inħossu l-imħabba tiegħu li jissalva. Bir-raġun li Papa Franġisku jixtieq li fis-sena tal-Ġublew nirriflettu dwar il-fatt li aħna pellegrini tat-tama. Il-miġja ta' Ġesu fostna mhijiex għajr l-ogħla wirja tat-tama li għandu l-missier fina l-bnedmin. Il-Vanġeli jgħalmuna li Ġesu idawwilna il-ġrajiet ta' ħajjitna bil-kelma u bl-istorja tiegħu. Jieħu ħsiebna tant li wasal li jagħti ħajtu għalina. Jagħtina ġismu u demmu bħala l-ikel li jmantnina. Ġesu huwa l-Immanuel, Alla magħna, u billi huwa rxoxta iqajjem mill-mewt, jibqa' magħna għal dejjem u wara jiena magħkom dejjem sal-aħħar taż-żmien. Il-parroċċa hija l-post fejn illum Ġesu jiltaqa' magħna. Ġesu għadu ħaj magħna llum, tassew u mhux biċċajt. Qiegħed magħna fil-kelma tal-Vanġelu, fl-imħabba lejn xulxejn, speċjalment lejn il-foqra. Qiegħed magħna meta flimkien niċċelebraw il-festa tal-Qaddis jew Qaddisa tal-parroċċa tagħna. Fuq kollox qiegħed magħna fil-qsim tal-ħobs fil-Qudiesa. Għalkemm il-preżenza tiegħu mhix marbuta ma' post jew ma' żmien, Ġesu għażel il-Knisja biex permezz tagħha jkun preżenti fostna b'mod sħiħ. Il-parroċċi tagħna bid-difetti tagħhom huma l-post konkret fejn din il-preżenza ta' Ġesu tista' tinħass u tkompli tikber. Aktar minn qatt qabel f'dan iż-żmien li fih nimxu flimkien sinodalità, aħna narfu l-valur u s-sejħa ta' kulħadd fil-parroċċa. L-arċipritja u l-kappillan flimkien mas saċerdoti u l-lajċi impenjati u dawk kollha li jattendu għal quddies, it-tfal tal-katekiżmu, il-gruppi tal-adolescenti, iż-żgħażagħ, il-gruppi u l-għaqdiet, il-familji kollha li rċivew is-sakramenti, l-anzjani u l-morda kollha tal-lokalità, il-Kattoliċi minn pajjiżi oħra, dawk kollha jiffurmaw il-parroċċa. Dawn kollha flimkien huma msejħin jgħinu lil xulxejn ħalli jagħmlu esperjenza tal-preżenza ta' Ġesu. Saċerdot li jqaddes bil-liturġija, profeta li jwassal l-aħbar it-tajba, raj li jieħu ħsieb id-dajjef u l-batut. L-isqof għandu sejħa li jwettaq il-komunitajiet li jemmnu. L-arċipritja u kappillan u s-saċerdoti li jaqdu fil-parroċċa
għandhom is-sejħa li jisimgħu jilqgħu jgħinu lil ħuthom membri tal-komunità parrokjali biex jikbru f'din l-esperjenza tal-preżenza ta' Ġesu. U din is-sejħa partikolari tmiss aktar mill-qrib lill-isquf li miegħu huma marbuta l-kappillani u s-saċerdoti fit-twettiq tal-ħidma tagħhom. Għal din ir-raġuni sa mill-bidu tal-Knisja l-isfijiet kienu jagħmlu viżiti pastorali fil-komunitajiet insara biex jisemgħuhom, jifhmuhom u jgħinuhom jissaħħu bħala dixxipli ta' Ġesu. Fl-Atti tal-Apostli naqraw kif Pietru, Pawlu, Luqa, Barnaba u Timotju minn żmien għal żmien kienu jżuru l-komunitajiet insara, il-parroċċi primittivi li huma stess kienu waqfu. Matul is-żmien l-isfijiet tad-djoċesi tagħna għamlu l-ħila kollha tagħhom biex minn żmien għal żmien ikunu qrib is-saċerdoti u l-komunitajiet parrokjali permezz tal-viżiti pastorali. Hekk ngħidu aħna, il-Kardinal Mario Grech meta kien rajta din il-Knisja lokali għamel viżita pastorali fil-parroċċi kollha tad-djoċesi fis-snin 2013-2015. Il-grazzja tal-viżita pastorali oħra. Għalhekk minn Ottubru li ġej ser jerġa' ikollna fid-djoċesi tagħna il-grazzja tal-viżita pastorali. Flimkien ma' xi saċerdoti u lajċi preparati ser niġu nżuru kull parroċċa tad-djoċesi għal ġimgħa sħiħa. Matul din il-ġimgħa nixtiequ niltaqgħu possibilment ma' kull min jagħmel parti mill-parroċċa. Ser ikun hemm irtiri għas-saċerdoti u reliġjużi, laqgħat għat-tfal u l-ġenituri tagħhom, mal-adolescenti, maż-żgħażagħ, mal-arajjes u l-ġenituri tagħhom, laqgħat mal-familji, man-nanniet, mal-anzjani, mal-kattoliċi ta' nazzjonijiet oħra u żjajjar lil morda. Għal dan il-għan qiegħed jitħejja programm ma' kull wieħed mill-kappillani tagħkom. Min qalbi nixtieq eħeġġixkom ilkoll biex titolbu flimkien miegħi biex din il-viżita pastorali joħroġ il-ġid spiritwali u materjali għal komunitajiet parrokjali tagħna. Nixtieq li kull parroċċa tpoġġi l-viżita pastorali tagħha taħt il-protezzjoni tal-qaddis patrun jew qaddisa patruna tagħha. Nixtieq fl-aħħar nett nistieden lill-arċiprieti, il-kappillani kollha, flimkien mas-saċerdoti, ir-reliġjużi, irġiel u nisa, lajċi konsakrati, lajċi membri tal-għaqdiet kollha tal-parroċċi biex ikunu preżenti għal pontifikal solenni li ser nagħmlu nhar il-Ħadd 29 ta' Settembru fis-6 ta' filgħaxija fil-Katedral tal-Assunta biex niftħu uffiċjalment il-viżita pastorali djoċesana tas-sena 2024-2025. Nagħtikom il-barka tiegħi mogħtija llum 16 ta' Settembru tas-sena 2024, il-160 anniversarju mit-twaqqif tad-djoċesi ta' Għawdex mill-Kurja Vescovili il-Belt Vittoria. Mons Edward Zammit Kanċellier, Anton Teuma Isqof ta' Għawdex. Sanqumu bil-wieqfa li nagħmlu flimkien l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx, mlej wieħed Ġesu Kristu minn waħdini ta' Alla, imnisser mill-missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnisser u mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox, niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuh, fit-tielet jum qam minn belwiet skont il-kodba mqazza tal-assema, qiegħed fuq l-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja l-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda
قديسة كاثوليكا أبوستوليكا نستقر معمودية واحدة المغفرة النبيت نستنى القومة من لويت الهية تزملي جاي وتيزيس نطلبوا للمسيرنا السما بيش يعطينا الدون تاليرف ويعملنا قد يوم لتهوتنا احنا ونتنوا ونايدو مولاي آتي محبة حية للبوبلو تيك biex il-Knisja tħaddem l-awtorità li ta' Ġesu bi spiritu ta' servizz u dialogu mal-bnedmin nitolbu mulej għati mħabba ħajja lill-poplu tiegħek biex min għandu responsabilità pubblika jaqdi dmiru bi spiritu ta' servizz lejn il-komunità ċivili nitolbu. Biex il-foqra u dawk li ma jiswew xejn fajnejn is-soċjetà aħna nqisuhom bħala l-membri privileġġjati tal-poplu li Kristu jsawwar nitolbu mulej għati mħabba ħajja lill-poplu tiegħek biex aħna nitgħallmu nieħdu l-aħħar post ħalli bl-emejjel tajba tagħna nagħtu l-glorja lilek nitolbu mulej għati mħabba ħajja u Alla missier tal-bnedmin inti trid li dawk li huma tal-aħħar jiġu l-ewwel għatina l-erf li ġej mis-sema biex nilqgħu l-kelma ta' ibnek u nifhmu li quddiemek l-akbar wieħed u dak li jaf l-aktar jaqdi bi Kristu Sidna. Itolbu ħutej biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Fil-ħiniena tiegħek mulej għall-offerti tal-poplu tiegħek biex bihom niksbu dawn is-sakramenti tas-sema biex dak li nistqarru b'fidi minn qalbna kun jiswilna l-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom nerfgħu qlubna l-fuq niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna sewwew xieraq tas-sew mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr għax bid-demm ta' ibnek u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu erġa' ġbart miegħek lil uliedek li jidnub kien xerret u biet minnek u int Alla wieħed fi 3 persuni bil-qawwa tiegħek għadthom f'poplu li hu l-Knisja tiegħek il-ġisem ta' Kristu u t-tempju tal-Ispiritu Santu għat-tifħir tal-erf tiegħek bla qis. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'fer kbir nfaħruk u ntennulek u ngħidu Qaddis mulej Alla tal-eżerċiti smewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek Osanna fil-għola tas-smewit, mbirek minn ġej fisem il-mulej.
Għaddejs tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jirnata biex mirajħibati, ħajl ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum. Ekku kol wara l-ikla, ħaj il-kalċi, reġarat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana un quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Mod partikolari l-lum niftakru f'Ruħ Dolores Grek li għalija din nofru din il-qudiesa. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza, Omma Alla Marija, mar-raġel ta' Ħasan Ġusepp, mal-apostlu u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missil li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek ukoll fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid l-apostoli tiegħek, nħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u la dalin trid fija.
li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu il-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqadmu bihom għal ħajja ta' dejjem amen. Ħaruf talla tad-dinja kellna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf talla, dan huwa dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħinjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Id-dem ta' Kristu ħisna.
Alla ringrazzamento tarbin ngħidu flimkien glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Mulej inti titmana b'dan is-sakrament imqaddes, fit-tieba tiegħek katina dejjem lajnuna biex bis-saħħa ta' dawn il-misteri u bl-imġiba tajba tagħna niksbu l-frott tal-fidwa li tajtna bi Kristu Sidna. Avvisa l-loti tad-demm. Inħeġġu lil kull minnu f'saħħtu biex illum il-20 ta' Settembru jmur jagħti d-demm li huwa tant bżonjuż bejn it-8 u sas-sieta wara nofsinhar fil-Berġa tax-Xewkija. Tinsewx tieħdu magħkom il-karta tal-identità. Nħeġġixkom min jista' jmur ta' jkun ħafna operations u nistgħu ngħinu l-ħafna nies aħna. Jiena kelli bżonn operazzjoni ilu xi ftit u 3 boros demm, jiġifieri jiena tajt id-demm għal 30 sena sħaħ. Jiġifieri qatt niġu bżonnhom aħna dawn min jiflaħ ta' illum ma nistax nagħti iktar għax nieħu ċertu mediċini, imma min jiflaħ imma tkun ħaġa sabiħa ta'. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.